Brozjanku tajjar warajh, il-Prim Ministru Robert Abela fil-Parlament baqa' ma ċaħax lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Dan seħħ il-ġimgħa filgħodu fil-Kamra ta' Rappreżentanti meta Abela għatta kważi nofs siegħa sħiħa jipprova jikkonvinċi li l-affarijiet qed jinbidlu, meta fir-realtà għadu ma kellux il-kuraġġ jiċħad lil Muscat. L-uniku ħaġa li l-Gvern ċaħad kien id-dritt tas-soċjetà ċivili milli tkun preżenti fl-Strangers Gallery biex issegwi d-dibattitu parlamentari dwar l-inkjesta pubblika. Kien il-web tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar li ressaq din it-talba f'isem is-soċjetà ċivili, iżda n-naħa tal-Gvern irreżistiet din it-talba u ma tax permess li jkun hemm preżenti n-nies fl-Strangers Gallery. Waqt din iċ-ċaħda min-naħa tal-Gvern kien hemm ukoll il-Prim Ministru innifsu preżenti. Intant, fuq barra tal-Parlament spikkat preżenza akbar mis-soltu ta' membri mill-Korp tal-Pulizija, inġabru wkoll numru ta' attivisti mis-soċjetà ċivili, opinjonisti u akademiċi. M'hemm l-ebda ġustifikazzjoni għall-esklużjoni tagħna. Il-bieraħ għamilna protest ġudizzjarju fejn argumentajna illi din il-miżura hija antidemokratika u ser inkomplu ninsistu li din issir għaliex l-istituzzjonijiet ta' Malta il-bieraħ mill-inkjesta instabu ħatja li għamlu minn Malta pajjiż fejn il-ġurnalisti jinqatlu, Malta hija pajjiż fejn ċittadini ma jistawx jattendu d-dibattiti parlamentari tagħhom. U din hija Malta li rridu nibdlu. Fit-tmiem is-seduta, Net News baqa' jistenna lil Prim Ministru ħireġ mill-bini tal-Parlament. Il-Joseph Muscat qajt ma xħattux tixtu Joseph Muscat Prim Ministru. Għalfejn taħrab milli tgħidli jekk tiċħadx il-Joseph Muscat, ħaġa sempliċi, Prim Ministru. Il-Joseph Muscat ħadd ixtu Prim Ministru. Malta taħt il-Gvern immexxi mill-Partit Laburista kienet se tsir. Prim Ministru nixtieq twieġibni dwar Joseph Muscat għaliex xrabt milli twieġibni Prim Ministru. Le, ma ċħattu qatt ma ċħattu Prim Ministru. 4 darbi Joseph Muscat madux Prim Ministru. Enti għadek ma ċħattu. Joseph Muscat madux Prim Ministru ta' dan il-pajjiż. Joseph Muscat madux membru parlamentari. Joseph Muscat m'għandux ir-rwol fil-Partit Laburista u ebda kariga. Allura id-domanda imwieġba. Malfejn ma tiċħtux Prim Ministru, x'inhi il-problema biex tajt mod pubbliku jiena niċħad il-Joseph Muscat dak li jagħmel. Il-advisor dejjem tajt il-pariri skont il-kuxjenza tiegħi. Anka pariri tiddefendu il-dak iż-żmien Konrad Mizzi, Chris Cardona, Kix Kembri, inti tajthom? Inti tajthom dawk il-pariri, Prim Ministru. X'inhi l-problema madwar Joseph Muscat? Għax din li nagħmelilek ġimgħat sħaħ biex tiċħad lil Joseph Muscat u għadek qatt ma tli iva niċħad lil Joseph Muscat. U ili nwieġbek bl-istess mod ġimgħat sħaħ. U għadek ma tlix iva. Alla, komdu li ma tiċħadx lil Joseph Muscat mod pubbliku anke wara dak li ħareġ fil-bieraħ fl-inkjesta. Wieġbek thank you. Ma wieġbek Prim Ministru, kieku mhux ħanerġa' Wieġbek. ġurnata tajba l kulħadd. Wieħed irid jirrimarka wkoll li għal din is-seduta id-deputat Konrad Mizzi lanqas biss kien preżenti filwaqt li spikka fuq kollox id-diskors tad-deputat Prim Ministru Chris Fearne illi f'botta diretta lil Robert Abela stqar illi l-iskużi mhux biżżejjed u insista li min gawda minn ħbiberiji speċjali ma jistax jibqa' jiġi protett.